Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija se jkun qed jivvota għal Manfred Weber bħala l-mażul tal-Partit Popolari Ewropew għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Żvela dan f'kummenti lil Net News sigħat biss qabel u jmexxi delegazzjoni ta' 10 persuni li se jitilgħu Helsinki fejn se jsir il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew. Kelli okkażjoni nintaqa' personalment kemm Alexander Stubb u Manfred Weber wara li wkoll tkellimt internament fil-partit, iddeċidejt illi ħankun qed nagħti l-appoġġ tiegħi u nivvota l-ħamis li ġej lil Manfred Weber u ftit minuti li għadni kif ukoll kelli l-okkażjoni li nkellmu. Il-vot jittieħed nhar il-ħamis wara li għall-aħħar ġimgħat saret kampanja bejn iż-żewġ kandidati l-istess Manfred Weber u Alexander Stubb. Spizza kandidat fisser illi għandek il-Partit Popolari Ewropej illi għażlu betna min nies hemm Alexander Stubb u Manfred Weber. Mbagħad dak illi jintażel ikun qed jipparteċipa fit-tiġrija biex ikun isir il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Matul il-jumejn ta' dan il-Kungress se jsiru wkoll diskussjonijiet varji bejn il-mexxejja Ewropej, kif ukoll dibattiti dwar il-futur tal-Ewropa bil-parteċipazzjoni ta' numru ta' kummissarji Ewropej.